Malta settella l-ewwel programm xjentifiku fl-ispazju. Il-proġett Malet se jara kampjun ta' ċelluli tal-ulċeri tas-saqajn ta' persuni bid-diabete jintbagħat fl-Istazzjon Spazjali Internazzjonali. Il-professur Joseph Borch li qed imexxi din il-missjoni spjega li l-kapsula se tagħti l-opportunità li fiha jittellaw ukoll messaġġi tal-pubbliku. L-esperiment li ħantellaw aħna speċifikament fuq il-bakterja, dak li sejjaħ microbiome li ġej minn ulċeri ta' nies bid-diabete huwa xi ħaġa innovattiv u għadu ħadd ma ħares lejh. Allura għalkemm qegħdin nissuponu li jkun hemm riżultati mhux tas-soltu jew inkella ġodda, m'għandniex benchmark ma xi nqabdu, u allura dak jagħmlu proġett interessanti ħafna biex nibdew il-punt ta' tluq. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulucin Orlando spjega kif fil-mitjum li ġejjin sa tnedija tal-proġett Malet fl-ispazju l-Esplora se jkun qed joħloq kuxjenza u jarraf lill-pubbliku dwaru. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo stqarr kif dan il-proġett huwa turija ta' kemm iċ-ċokon ġeografiku ta' Malta ma jirriflettix il-kobor tal-ħiliet u t-talent f'pajjiżna. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici innota b'sodisfazzjon il-mod ta' kif ix-xjenza qed tintuża għal ġid tal-umanità. Se naraw riċerka fuq xi ħaġa li jekk tagħti riżultati pożittivi ħattejjeb il-ħajja tan-nies li jbatu bid-diabete u din hija xi ħaġa li aħna nimbuttawha ħafna, nemmnu ħafna fiha u nemmnu li hija triq quddiem għal pajjiżna. Intant il-Prim Ministru Robert Abela iltaqa' virtwalment mal-Professur Borch u qallu li din l-inizjattiva hija l-aqwa prova li l-poplu Malti wawċi dak li joħlom iwettqu. M'hemmx ħolma li hija kbira wis għax meta verament il-Malti jimpenja lilu nnifsu li se jirnexxi f'dak li jkun qiegħed joħlom. Int l-aqwa prova li tista' dak li toħlom fih twettqu u tagħmel minnu l-proġett ta' ħajtek. Verament proset għaliex b'dak li għamilt inti u t-tim tiegħek qed timlewna b'ispirazzjoni. Sinċerament fisem il-poplu Malti wawċi kollu. Nixtieq nirringrazzjak u nawguralek kull suċċess.